It-tnejn filgħodu eluf ta' Maltin u Għawċin imlew it-toroq minn Pjazza San Giorgio sal-Berġa ta' Kastilja biex imxew mal-Prim Ministru Robert Abela u familtu wara li ħal ġurament tal-ħatra fil-Palazz Presidenzjali. F'temp tipikament sajfi il-familja Bela mxiet tul triq ir-Repubblika b'waqfiet kull ftit passi biex jieħdu bidejn in-nies u ma ntlaqgħu b'ċabċib, ħornijiet u entużjażmu minn persuni li wħud minnhom kienu ilhom hemmhekk sa minn kmieni filgħodu jistennew il-wasla tal-Prim Ministru. Mal-wasla tagħhom fi Pjazza Kastilja, il-Prim Ministru u familtu baqgħu mixin san-naħa l-oħra tal-pjazza biex jiselmu lill-partitarji kollha li nġabru hemmhekk. Malli bdew tilgħin it-taraġġ ta' Kastilja, il-familja Bela daret lura biex issellem lill-folla u hawnhekk indaq l-innu Malti. Wara li beda tila t-taraġġ ta' Kastilja jsellem lil ħaddiema fl-uffiċċju tal-Prim Ministru, Robert Abela flimkien ma' martu Lidja u bintom Giorgia Mejja ħarġu jsellmu lil folla mit-tieqa tal-uffiċċju tal-Prim Ministru fost ċelebrazzjonijiet kbar. Momenti wara li daħlu lura Kastilja tkellimna mal-kap tas-Segretarjat tal-Prim Ministru l-Kurunell Mark Malija u tkellem dwar il-ħidma tal-Gvern wara li l-poplu taħ dak li ddeskriva bħala mandat b'saħħtu u qal li issa hija r-responsabbiltà tal-Gvern li jrott ir-riżultat tal-fiduċja li taħ il-poplu b'aktar ħidma. Issa Prim Ministru jaħtar il-kabinet tiegħu ikun hemm maħturin anke d-dekasteri u l-portafolli rispettivi u minn hemm nerġgħu nitilqu għal-leġislatura ġdida ta' koordinament. Irdu nwettqu dak il-manifest kollu illi wedna, jiġifieri se nkomplu il-ħidma li ħallejna fl-aħħar leġislatura u naraw li dak kollu li wedna jibda jiġi mwettaq fl-iqsar żmien possibbli. F'Kastilja tkellimna wkoll ma' Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Abela wara dik li deskrivet bħala ġurnata mimlija emozzjonijiet kbar. Ġurnata bħallum timlina b'emozzjonijiet kbar, nara l-Ġorġa ferħana ħafna li Robert jiltaqa' man-nies, grata ħafna lejn l-imħabba kbira li jurewna n-nies. Blaqda dejjem imxejna l-qudiem u aħna determinati li nkomplu nimxu hekk niltaqgħu man-nies faqda biex immexxu dan il-pajjiż dejjem il-qudiem.